Il-Fondazzjoni Puttinu Cares tibqa' taħdem biex tgħin aktar u aktar persuni fi żmien meta jkunu għaddejjin minn sfidi kbar ta' saħħa. Net News iltaqa' ma' Rennie Zerafa, wieħed mill-fundaturi ta' Puttinu Cares u l-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni, li tkellem magħna dwar proġett ġdid li permezz tiegħu il-Fondazzjoni se tkun tista' tgħin aħjar lill-pazjenti li jkollhom bżonn il-kura f'Londra. Għandna grupp ta' Maltin kemm li sabunna fejn qiegħed u kemm li qed jaħdmu professjonisti li qed imorru jfittxu fuqu u jagħmlu riċerki biex noħorġu xi ħaġa sabiħa biex meta l-pazjent imur ma jkunx hu biss li jkun b'xejn, ikunu anke l-ġenituri tiegħu, ikunu tlieta minn nies ma jħallsu xejn u jkollhom appartament jistennihom bħalma huma ġo Satin, ikunu ġo Londra jistennihom b'xejn ġo ċentru ta' Londra. Puttinu Cares li kienet imwaqfa uffiċjalment fl-2002 oriġinarjament kienet issawret biex tgħin lil tfal bil-kanċer, imma minn dakinhar l-hawn wesset is-sosten tagħha biex issa tgħin ukoll lil pazjenti b'kundizzjonijiet differenti u anke lil persuni adulti. Illum il-ġurnata tisjifru 60 to 90 per month, imma mhux tfal biss, adulti kbar u b'kullinkwa mart differenti fuq l-għajnej, fuq l-għadam, kwalità ta' transplants differenti. Allura, mingħajr ma nafu kbirna u bekk ġejna bżonnu dal-proġett, meta ndunajna li il-maġġor parti tagħhom qed imorru fiċ-ċentru ta' Londra. Staqsejna lil Rennie xi proġetti għandhom pjanati għal futur fejn ħabrilna b'mod esklusiv il-proġett li jmiss. Pereżempju Oxford hemm Nuffield Hospital li jħossib l-affarijiet tal-għadam min ikollu problemi fl-għadam. U għada pitade wara li l-lestu daw l-affarijiet iridu mmorru fuq daw l-isptarijiet u nibdew ukoll ngħinu min imur f'dawn l-inħawi. Iżda biex dan kollu jkun possibbli Puttinu Cares għandha bżonn l-għajnuna tal-ħafna. Rennie jinsab konvint li din l-għajnuna se jibqa' jsiba għax il-poplu Malti fejn jidħol il-mart dejjem issibu jagħti s-sosten sħiħ tiegħu. Aħna jekk għandna xi ħaġa sabiħa l-pajjiżna huwa li fejn tidħol dbatija u mart ninaqdu ħafna, nkunu ġenerużi ħafna ma' xulxin ħalli flimkien nagħmlu xi ħaġa sabiħa. Amaira għal Net News.